għamilna skoperta inkredibbli għax issa nafu biċ-ċert illi l-Gran Mastru Ximenes kien baqa' hemm. Għal ħafna żmien il-Knisja Konventwali ta' San Ġwan hija l-iktar knisja wiesa fin-navata prinċipali. Bla dubju ta' xejn, dan huwa l-iktar opra tal-arti importanti li għandna f'Malta. Irħama sieħa lapida u nħoxna xi 7 centimeters u kienu jħaffru fejn ħajimlew bil-kulur. It's a total form of art, a complete package of self-image and identity. U għada sal-lum naħseb li waħda mill-isbaħ knejjes illi jaw fid-dinja.